issa fej kont mur biex in-nanna tijak iżżur. Mur skurfana l-zokk il-ġiddem dan għalih kapolavur. Serraħ moħħok jek jarak memx inkwiet li attakka. Għax il-ġu mux blaħmek jaqta' għandu stonku infurrat. Bil-barnuża tista' ddur jista' jkollha kull kulur. U jekk trid iżżur lil nantek ġo gabbjetta jkollok tmur. Kull imkien bena fl-akwati ġabna qisna l-indannati. L-iżvilupp jgħidulu llum ikkalzrati bħal verdun. U Luċifru jdur bil-gaffa qed jitella xkaffa xkaffa qatt ma jinten qatt ma jfoq jaf li qatt mhu sejf ixkluq. Anke l-lupu jitbissimlu imkien ħelu jsellimlu biċċa waħda u baħmuq bħalu qiegħed jaqta' l-ġuq. Il-Malti ma jridx jaf illi jkun sfruttat daqs skjaf. U jgħid illi ma jridx jaħdem għax għażin idejn daf. Bla ħaddim ma jinqabadx tajċ kemm jaf ma jitħawwaġ. Jisib klandestin imġewwa €5 jaqta' l-għaġ. U Luċifru jdur bil-gaffa qed jitella xkaffa xkaffa qatt ma jinten qatt ma jfoq jaf li qatt mhu sejf ixkluq. Ara l-lupu jitbissimlu imkien ħelu jsellimlu biċċa waħda u baħmuq l-infern lesti biex jiġbruh. U Luċifru b'ras maqtuwa qed jammira dik il-kruwa ġieħda ħsieb Machiavellian jieħu postu jrid dan. Mandu xaġla jisejjaħlu sakemm hawn qed jikerraħlu għax malajr dan ifottih postu jieħu dan fil-qiegħ. U Luċifru jdur bil-gaffa qed jitella xkaffa xkaffa qatt ma jinten qatt ma jfoq jaf li qatt mhu sejf ixkluq. Ara l-lupu jitbissimlu imkien ħelu jsellimlu biċċa waħda u baħmuq bħalu qiegħed jaqta' l-ġuq. Meta